Il-politika toffrilek l-opportunità biex bil-kreattività tiegħek twettaq il-viżjoni tiegħek għal ġid tal-Maltin. Kliem Noel Muscat, sindku ta' Swieqi u kandidat tal-Partit Nazzjonalista f'intervista ma' dan l-istazzjon. Muscat għandu 54 sena, miżżewweġ lil Silvana u għandu żewġ titfal, Beppe u Giulia. Jaħdem fil-qasam finanzjarju u bħala passatemp iħobb ħafna l-isport, b'mod partikolari l-futbol, tant li għal 25 sena sħaħ lab ma' numru ta' timijiet tal-futbol lokali. Fost oħrajn Muscat qal li jażel lill-Partit Nazzjonalista għax iħaddan twemmin demokristjan. Il-Partit Nazzjonalista sowa li huwa il-partit, pereżempju jien l-iktar li tolqot li huwa immexxi fuq prinċipji demokristjani. Li naħseb li huwa l-aqwa tagħlim. U apparti hekk huwa wkoll immexxi fuq linji ta' ġustizzja soċjali qawwija. Noel Muscat ikkontesta l-elezzjoni ġenerali għall-ewwel darba fl-2008 fuq id-9 distrett, għalkemm ma kienx elett ikkontesta l-elezzjoni tal-Kunsill Lokali ta' Swieqi iktar kmieni din is-sena biex issa sar sindku tal-lokal u qal li qed jerġa' jikkontesta xi jemmen li l-politika hija għodda importanti. Il-politika qegħdem biex isservi, però mhux isservi u tisma' biss, imma anke biex tikkrea. Il-politiku tajjeb huwa dak li ħares il-qudiem. Fil-politika illum huwa passat, għax illum qed ngħixu dak li ġie proġettat 10-15 sen ilu. U fl-illum il-politiku jrid ikun qiegħed jipproġetta dak li ħajkollu bżonn il-pajjiż fl-10, 15 u 20 sena li ġejjin. Jekk ikun elett, Noel Muscat jixtieq jaħdem fil-qasam soċjali fost oħrajn. Il-qasam soċjali huwa l-qasam li l-iktar interessani joġobni, però mbagħad il-qasam sportiv, ma sportiv edukattiv, sportiv mhux biex issir champion, ma sportiv as a way of life, sportiv biex tgħix ħajja aħjar. Mbagħad għandek ovvjament l-ekonomija li huwa x-xogħol tiegħi, il-qasam finanzjarju li interessani ħafna wkoll. Fl-aħħar nett labni ħjaddilna messaġġ partikolari. Il-messaġġ huwa wieħed ngħidlek jiena l-iktar ħaġa li ddejjaqni meta nisma' dwar xi politiku illi min imur jidħol fil-politika jmur hemmhekk biex jakkwista biss. U jew għal xi interess personali. U dik vera tweġġani. Għax nemmen illi bil-politika huwa mezz kif tagħmel tista' tagħmel ħafna u ħafna ġid. Gabriel Ellul, Net News.